l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. L-imħallef Consuelo Sherry Herrera ddeċidiet fl-istess jum fuq żewġ każi ta' omiċidi minn persuni u dati separati li xokkjaw il-pajjiż. Dan fil-każ tal-qtil ta' żagħżugħa Turka Pelinkaja fil-Gżira fil-bidu tas-sena li għaddiet u ta' Mario Farrugia b'45 daqqa ta' sikkina u l-instab f'bagol ta' karozza fil-wied ta' Ħalqormi f'April tal-2022. L-iżvilupp tas-sentenzi wasal ukoll wara l-fl-aħħar jiem intlaħqu ftehim ta' patteġġjamenti bejn id-difiża u l-prosekuzzjoni fiż-żewġ każi. Jeremy Camilleri ta' 34 sena minħallija ġie kkundannat 40 sena ħabs brabta mal-qtil ta' Pelinkaja. Lura fil-5 ta' Frar Camilleri kien ammetta li fit-18 ta' Jannar tal-2023 qatel lil Pelinkaja fil-Gżira bis-sentenza ngħatat mill-imħallef Sherry Herrera fuq 14 il-kap ta' akkuża li ma' akkużi u wieġeb ħati għalihom fl-aħħar jiem. Camilleri kien immultat 20,000 euro fejn mal-loti tas-sentenza l-qraba ta' Pelin deru mbikma u janqu lil xulxin. Il-każ li kien ixxokkja l-pajjiż seħħ fit-18 ta' Jannar għal ħabta tas-sija ta' filgħodu fi triq Testaferrata fil-Gżira meta Camilleri baqa' dieħel bil-karozza fuq il-vittma u kaxkara. Aktar tard ġie kkonfermat li Camilleri kien taħt l-influwenza tal-alkoħol u l-kokaina. Camilleri kien ġie arrestat mill-pulizija wara li l-ewwel der minn filmati dieħel b'saħħa kbira bil-karozza ta' tip BMW f'pompa tal-petrol imbagħad f'ħanut tal-ikel fejn il-vittma mietet fuq il-post. Kienet għadha kif iċċelebrat eluq snina. Dan l-iżvilupp seħħ wara ntlaħaq patteġġjament bejn il-partijiet kollha konċernati inkluż mal-qraba tal-vittma. Sa dan it-tant aktar kmieni tlieta wkoll Elijiet Paul Busuttil ġie kkundannat 42 sena ħabs mill-istess imħallef. Busuttil ftit jiem ilu ammetta għal-qtil ta' Mario Farrugia ta' 62 sena minn Pembroke b'45 daqqa ta' sikkina f'April tal-2022. Farrugia kien instab mejjed fil-bagol tal-karozza fil-5 ta' April fil-wied ta' Ħalqormi. Minn barra hekk Farrugia kien ammetta wkoll għall-attentat ta' qtil ta' Emil Marinov, Bulgaru ta' 57 sena lura fl-2020. Il-vittma kien instab qrib l-Stadium Nazzjonali f'Taqali u ferud b'daqqiet ta' sikkina. Elijiet Paul Busuttil għażel li jammetti minflok jgħaddi ġuri bil-pina diskussa mal-Avukat Ġenerali u miftema bejn il-partijiet kienet ta' 35 sena ħabs biex issa l-imħallef Sherry Herrera ikkundannatu 7 snin iżjed minn hekk.